mal-bidu ta' sena ġdida qed ikompli jikber id-disgwid fih dan il-Partit Laburista. Net News jista' jiżvela kif fin-nofs ta' dan l-inkwit ġdid fil-Partit Laburista hemm Steve Ellul, il-kandidat għall-elezzjoni għall-Parlament Ewropew fissem il-Partit Laburista li se ssir f'Ġunju li ġej. Steve Ellul li saftit tal-jimilu kien viċin ħafna tal-ex Europarlamentari Laburista illum Ministru Miriam Dalli. Kien imur tajjeb ukoll maċ-ċirku tal-Prim Ministru Robert Abela. Kemm Miriam Dalli u Robert Abela kienu qablu li jpoġġu lil Ellul li hu l-star candidate tal-Partit Laburista għall-elezzjoni ta' Ġunju li ġej fil-kariga ta' uffiċjal eżekuttiv ewlieni ta' Project Green u tawħad dispożizzjoni tiegħu 700 miljun euro biex jonfoqhom fuq firxa ta' 5 snin. Issa sorsi viċin ta' tmexxija tal-Partit Laburista li tkellmu ma' Net News velaw li fl-aħħar jiem kif Ellul tefaq in-nomina tal-kandidatura tiegħu għall-elezzjoni tas-sena d-dieħla għażel li jibda jitħabbeb iktar maċ-ċirku ta' Robert Abela u ftit jibda jitbiet mill-Ministru Miriam Dalli li qiegħda teddida għat-tmexxija ta' Robert Abela. Dan kollu bit-tama li Robert Abela jikkonċedilu li jibqa' jilbes żewġ tikwiepel, dak ta' kandidat għall-elezzjoni ta' Ġunju u dak ta' uffiċjal eżekuttiv ewlieni ta' Project Green. Dan peress li l-statut tal-Partit Laburista ma jaċċettax li din issir. Bil-persuna f'din il-pożizzjoni trid tagħżel bejn li tissokta bil-kandidatura tagħha u twarrab mill-kariga pubblika li kollha. Inkella tirtira mill-kandidatura li tkun tefat u tkompli bil-kariga pubblika tagħha. Quddiem dan kollu il-Prim Ministru Robert Abela jinsab imdawwar b'sensiela ta' problemi li qegħdin jimminawlu t-tmexxija tiegħu fejn jaf li fuq quddiem tal-periklu li għandu madjulu hemm Miriam Dalli li wara l-elezzjoni ta' Ġunju li ġej kemm il-darba l-Partit Laburista jitlef mis-siġġiet li għandu fil-Parlament Ewropew jaf tistudja x-xenarju u l-possibilitajiet kollha li jistgħu jfeġġu. U għalhekk li Steve Ellul fil-mument jidher li qed jiċħad lil Miriam Dalli biex jitħabbeb ma' Robert Abela. L-istess Miriam Dalli issa qiegħda turi li qiegħda taqbel mal-kandidati Laburisti li qegħdin jagħmlu pressjoni biex Steve Ellul jirreżenja minn uffiċjal eżekuttiv ewlieni ta' Project Green biex ma jibqax jagħmel użu mis-700 miljun fejn fil-waqt li suppost jużahom biex jibdel id-dera ta' pajjiżna jużahom biex jimbotta id-dera u l-aġenda tiegħu.